Fissijat li għaddew l-Speaker tal-Parlament Slovak ressaq liġi maħsuba biex għas-sena d-dieħla jkunu friżati s-salarji tal-Ministri. Il-Prim Ministru ta' Slovakkja Iveta Radikova ser tuża proċeduri parlamentari speċjali biex din il-liġi tgħaddi malajr kemm jista' jkun, hekk kif il-Parlament Slovak se jiltaqa' darb'oħra biss matul din is-sena. L-istess Prim Ministru qalet illi kieku setet kienet tieħu miżuri iktar ħorox, iżda żiedet li trid tkun żgura illi l-liġi tgħaddi mill-Parlament. Il-Gvern Slovak huwa l-aħħar minn sensiela ta' gvernijiet Ewropej illi ħadu passi simili. Fl-Ingilterra l-ewwel pass tal-Prim Ministru David Cameron kien illi naqqas is-salarju tiegħu tal-Ministri b'5%. Fi Franza l-Prim Ministru François Fillon dan l-aħħar ħabba li s-salarji tal-membri tal-Gvern u tal-President Sarkozy kienu qed jiġu friżati. Fl-Irlanda l-ewwel deċiżjoni tal-Prim Ministru Enda Kenny kienet li jħabbar tnaqqis fis-salarji tal-Ministri. Fil-Finlandja wkoll bħala parti mill-isforz biex ikompli jonqos id-deficit bid-deċiżjoni tal-Ministru tal-Finanzi Jutta Urpilainen, il-Ministri naqsu s-salarji tagħhom bilan li juru li huma wkoll se jkunu qed jagħtu is-sem tagħhom. Fil-Bulgarija l-Prim Ministru Bojko Borisov mhux biss ħad deċiżjoni li jifriża s-salarji tal-politiċi iżda kien propost li dawk li ma jattendux il-Parlament jibdew ikunu immultati. Pajjiż ieħor fl-Ewropa fejn il-Ministri raw is-salarji tagħhom jonqsu bi 15% kien il-Bosnija wara deċiżjoni tal-Prim Ministru ta' dakinhar Milorad Dodik. Analisti politiċi qed ibassru wkoll illi issa anke fl-Italja l-Prim Ministru l-ġdid Mario Monti jista' fost l-ewwel deċiżjoni tiegħu jnaqqas is-salarji tal-Ministri.